Il-koppja Carmelo u Patricia Darmanin jgħixu fid-dar tal-anzjani tal-Furjana. Ir-raġel qatt ma siefer b'ajruplan imma esperjenza il-faxxinu tal-Vatikan bit-teknoloġija tar-realtà virtwali. ħassejtni qiegħed hemmhekk ħassejtni għax kemm taqbad u titkellem ma' nies u biss. Għax qed tippassiġġa magħhom, kollox magħhom, jiena mort Venezia s'issa, mort il-Ġapan u mort il-Vatikan. Għal martu Patricia, ir-realtà virtwali reġgħet laqgħetha mal-Madonna tal-Grazzja. Mort għaż-Żabbar, qed nara l-Knisja, ħadd gost, itammit u trabbejt hemmhekk sakemm iżżewwiġtu. Ir-realtà virtwali fid-dar tal-Anzjani tal-Furjana hija l-bidu ta' proġett pilota tad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità. L-aġent deputat kap eżekuttiv Felix Gowbja qal li l-pjanuwa dal-proġett jinfirex fi djar oħrajn tal-anzjani tal-Gvern. Qed nużaw dit-teknoloġija biex l-anzjani kun jistgħu jesperjenzaw esperjenzi li ma jistgħux ġewwa l-home. Pereżempju, jisifru postijiet barra minn Malta. Ikollhom ċertu eżerċizzi li jista' jgħinhom ukoll mod konjuttiv. U dawn l-esperjenzi ovvjament wassal għal kwalità ta' ħajja aħjar għal dawn l-anzjani. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġużgalja qal li din l-inizjattiva tgħin sabiex tnaqqas l-iżolament soċjali u tappoġġja wkoll il-proċess ta' riabilitazzjoni. Spjega li dan kollu jsir f'ambjent sikuru adattat għall bżonnijiet tal-anzjani.